fejn hemm ħajja umana ġdida qatt m'għandna ngħidu din aċċettawha kollox sew. Imma din le għax għandha xi difett partikolari. Il-din li għandha d-difett ma nistgħux inħalluha nitilquha forsi quddiem xi ħadd jaċċetta. Fejn hemm ħajja umana li diġà bdiet, fejn hemm diġà il-bniedem ma nistgħux aħna nagħżlu bejn min jista' jgħix u min joqgħod fil-ġenb jistenna forsi xi ħadd jaċċettah. Qatt ma nistgħu aħna nabbandunaw ħajja umana ġdida. Kif jallimna l-Mulej, kull ħajja hija għażiża, kull ħajja ġdida għandha tkun imħarsa b'mod sħiħ.